Il-Gvern se jressaq proposta quddiem il-Parlament bilan li art f'Pembroke tingħata għal skop sportiv kif ukoll użu ġdid u ikbar mill-komunità. Waqt laqa l-membri u partitarji tal-Klabb tal-Futbol tal-Belt Valletta, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li minn dan il-proġett se jbenefika bil-kbir fost oħrajn il-Klabb Belti. Skont dak propost il-Klabb Belti se jkollu pitch full size, pitch ieħor 5-a-side kif ukoll faċilitajiet għall-amministrazzjoni u għall-akkademja tal-klabb. Fil-pjan lokali din l-art f'Pembroke hija skedata għal bini ta' uffiċini u residenzi privati li l-valur tagħha fis-suq ilaħħaq bejn il-75 u l-100 miljun euro. Il-President tal-klabb Claudio Grech qal li dan huwa pass importanti biex ikun assigurat futur b'saħħtu għall-klabb tal-Belt u għal ġenerazzjoni żagħżugħa. Huwa attwalment jum storiku għall-klabb tal-Belt. Finalment wasalna fuq dan is-sit f'Pembroke, sit li ser ikun qed jiġbor fih il-faċilitajiet kollha sportivi u anċillari tal-klabb tal-Belt. U għalhekk dina li huwa pass importanti kbir. Ġi spjegat li parti oħra minn din l-art se tingħata sabiex il-klabb ta' Swieqi United ikollu wkoll pitch ġdid. Fl-istess waqt ser issir l-ewwel faċilità dedikata speċifikament għal futsal f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li b'ekonomija b'saħħitha li tippermetti deċiżjoni bħal din, il-Gvern għamel l-għażla konxja li minflok żvilupp li jiġġenera iktar finanzi imur għal proġett sportiv li promovi ħajja b'saħħitha u involviment ta' tfal u żgħażagħ fl-attività fiżika. Żied li l-kelma tal-Gvern lill-Klabb tal-Belt se tinżamm u li issa din il-ħolma qed titwassal bitħabbira tal-proġett u eventwalment bl-implementazzjoni li jrid isir b'ritmu b'saħħtu. Il-Ministru għall-Isport Clifton Grima qal li issa l-Awtorità tal-Artijiet għaddejja bil-proċess biex l-art f'Pembroke tgħaddi uffiċjalment għand Sport Malta. Finalment wasalna sabiex ħadna deċiżjoni li turi rieda politika li nkunu tajnuna propju għall-Klabb tal-Belt sabiex dawn ukoll ikollhom faċilitajiet sportivi li huma denji faċilitajiet sportivi li jagħmlu differenza fil-ħajja tal-familji Beltin. Tul il-konferenza ġi spjegat li għall-komunità ta' Pembroke se jsir investiment fuq spazju miftuħ ta' iktar minn 4500 metru kwadru bejn il-faċilitajiet sportivi u r-residenzi biex jitgawda mill-familji taż-żona u se jkun assigurat ukoll parkeġġ meħtieġ.